A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll.
Il-Knisja illum tagħmel it-tifkira ta' Sant Wistin, isqof u duttur tal-Knisja, qaddis illi għex fir-4 u fil-5 seklu. Qaddis kbir il-kobor tiegħu qiegħed fil-fatt li għadda minn esperjenza qawwija ta' konverżjoni fil-ħajja tiegħu, kif jistqar huwa stess, ħass li l-qalb tiegħu ma tistax issib mistrieħ jekk mhux falla l-imbierek u idur lejn Alla u jistqarlu kemm ħabbejtek tard u mulej. Sant Wistin huwa ċertament ta' inkoraġġiment għalina l-koll fil-ħajja tagħna f'mumenti fejn inħossuna imbedin mill-mulej. Sant Wistin ifakkarna li l-qalb tal-bniedem ma tistrieħx qabel issib lill-mulej u tintelaq kompletament fih. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex aħna narfu illi qalbna maħluqa biex tistrieħ fil-mulej u nduru lejh u nitolbu l-grazzja tiegħu. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna ħuti fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni ħalli nitħejjew tajjeb għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u lill-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ġeddet fil-Knisja tiegħek mulej l-Ispirtu li bih imlejt lill-isqof Sant Wistin u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu l-għaċċa għalik biss għajn tal-erf veru u nfittxu lilek biss missier l-imħabba qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Luq tat-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, fl-isem tal-mulej Ġesu Kristu nordnawlkom li żommu ruħkom il-bogħod mill-aħwa kollha li jgħixu flass u li mhumiex jimxu skont it-tradizzjoni li ħadtu minn għandna. Intom stess tafu kif jeħtieġ li timxu fuq l-eżempju tagħna. Aħna ma tażżinniex meta konna fostkom. Il-ħobs li kilna ħadd ma tajunna b'xejn. Imma lejlu nar ħdimna u tħabatna u batejna biex ma nkunu ta' pis għal ħadd minnkom. Imxejna hekk mhux għax m'għandniex dritt li żommuna intom, imma ridna nagħtukom eżempju biex timxu fuqu. Meta konna fostkom aħna ordnajnielkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem, dan anqas ma għandu jiekol. Jagħtikom is-sliem il-mulej ta' sliem innifsu, dejjem u f'kollox. Il-mulej magħkom il-koll. Din hi t-tislima tiegħi bidi stess, Pawlu. Din hi l-firma f'kull ittra tiegħi kif nikteb jien. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini int u risqek tajjeb. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej, ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ħini kull min jibża mill-mulej. Iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fiehem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha.
Il-mulej ma'kom, u miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qiegħed jitkellem qal: ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Qiskom oqbra mbajda. Minn barra jidhru sbieħ u minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtin u kull xorta ta' ħmieġ. Hekk intom minn barra tidhru tassew ġusti quddiem il-bnedmin waqt li minn ġewwa kolkom ipokrisija u ħażen. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tibnu l-oqbra lill-profeti, iżżejnu il-monumenti tal-ġusti u tgħidu kieku konna fi żmien missirijietna ma konniex nissieħbu magħhom u nxerdu demm il-profeti. U bekk weħidkom tagħtu xhieda li intom uliet il-qattila tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Żgur li kliem Ġesu f'silta bħal din la huwa kliem li idur mal-lewża u lanqas ċertament Ġesu ma joqgħod jomod kliemu biex jgħid dak li għandu jgħid. Għaliex f'għajnejn Ġesu hemm ħaġa waħda illi hu ma jittollerax, ma jġerraħix din il-ħaġa Ġesu. Anzi, fi żmienu kien ħares madwaru lejn il-mexxejja tal-poplu u din il-ħaġa tant kienet turtaħ. Id-difett, id-dnub jew il-marda li kellhom il-mexxejja ta' żmienu. Jiġifieri il-falsità, ċoe l-ipokrizija, in-nuqqas ta' koerenza, in-nuqqas ta' qbil bejn dak li jgħidu bil-fom u dak li jgħixu fil-ħajja tagħhom. Nuqqas ta' qbil bejn dak li jidher minn barra, l-image, l-immaġini, id-dera ta' dawn il-mexxejja u tal-Fariżej u tal-kittieba u dak li hemm fil-qalb tagħhom, dak li hemm fil-ġewwieni tagħhom. Din il-ħaġa Ġesu ma kienx jista' għaliha u spiss fil-Vanġelu insibuh jikkritikhom kważi jikkundannhom tal-li huma lin-nies jagħtuhom idea mod tagħhom infushom meta huma essenzjalment differenti, huma ħaġa il-bot minn dak li juru li huma. Dan is-diskors ta' Ġesu naturalment jgħod għalina l-koll illum. Aħna illi bil-fom nistqarru li aħna nsara, aħna illi l-imġiba esterna tagħna ukoll nippruvaw nuru permezz tagħha li aħna nsara u li aħna nemmnu f'Ġesu, imma xi kultant il-qalb tagħna hija imbeda minn dak li jixtieq minna Ġesu. Din l-akkuża ta' Ġesu lill-kittieba u lill-Fariżej tot l-ewwel u qabel kollox għalina, saċerdoti, imma wkoll għal kull min jgħid li hu Nisrani. Xi 7 snin ilu il-Papa Franġisku f'wieħed mid-diskorsi impromptu tiegħu, jiġifieri mhux dak li jkollu miktub imma dak li jgħid, kien qal din il-ħaġa qal aħna se nidhru quddiem Alla u forsi ngħidulu aħna morna l-quddies, aħna tlabna kuljum, aħna nsara, aħna tajna l-offerti tagħna b'karità. U l-Papa jgħid imma dak il-ħin lil Alla l-imbierek trid tgħidlu wkoll. Imma jiena lil ħaddiema tiegħi ma stmajthomx sewwa. Jiena dawk il-flus illi xħett fil-qoffa li tajt b'karità ma qlajthomx b'mod ġust. Jiġifieri isma' dak li jien għamilt esternament ma kienx jirrifletti dak li għext internament fil-qalb tiegħi. Ejjew nitolbu din il-grazzja llum anke bl-interċessjoni
ta' Santu Istin, raj verament tajjeb u autentiku, aħna nitolbu l-grazzja tal-autentiċità. Iġifieri li dak li ngħidu bil-fom ikun akkumpanjat mill-imġiba tajba tagħna. Dak li aħna nistqarru li nemmnu bil-fom tagħna ma jkunx kliem u tpaċpiċ fieraħ fil-vojt, imma jkun dejjem akkumpanjat b'eżempju tajjeb, għaliex il-fidi tagħna mhijiex kliem u tpaċpiċ, imma hija azzjoni. Il-fidi hija stil ta' ħajja, hija imġiba. Nitolbu din il-grazzja illi aħna nuru li aħna nsara bil-emil tagħna u bix-xhieda li nagħtu. Ħalli dawk ta' madwarna meta iħarsu lejna jammiraw fina xhieda verament nisranija. Għajpa lina, ħażina lina, dispjaċir ninħarsu lejna nfusna u l-imġiba tagħna mhux tkun xhieda tal-fidi tagħna imma tkun kontra xhieda. Jiġifieri flok nagħtu xhieda bl-imġiba tagħna, flok niġbdu lin-nies lejn Ġesu, bl-imġiba tagħna inbeduhom, anzi nimbuttawhom mill-fidi nisranija. Nitolbu din il-grazzja li dak li ngħidu u dak li nagħmlu ikunu dejjem jaqblu bejniethom. Aħna nroddu ħajr lill-Alla llum għal meriti kbar ta' Santu Istin, nitolbu jagħtina l-grazzja li nitbedu minn kull ħażen u ma nħallux il-passjonijiet tagħna jelbuna, ħalli nimxu dejjem aktar il-qudiem fit-triq tal-qdusija. Qaddes mulej il-Knisja tiegħek u żejjinha b'kull ġmiel biex tidher quddiem id-dinja dak li kien jara Santu Istin u dak li tassewwi, is-seltna ta' Kristu, l-arusa tiegħu l-insara kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Iġbed lejk mulej qlub il-bnedmin kollha biex fik isibu tmiem tax-xewqat kollha tagħhom għax kif jgħid Santu Istin, inti għamiltna għalik mulej u qalbna ma ssibx kwiet qabel tistrih fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sejjaħ lejk dawk illi minħabba dnub jinsabu l-bot minnek biex niedma u sobina ma' Santu Istin jistqarru illi iddawru maħabbewk inti li inti ġmiel hekk antik u hekk ġdid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal għall-festa tat-tiġ tiegħek fis-sema lil dawk kollha li matul ħajjithom fid-dinja kellhom dejjem l-imsiebaħ tagħhom imħejjija biex jilqgħuk meta tiġi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Atina id-den u l-ħeġġa ta' Santu Istin biex insaħħu dejjem aktar il-fidi tagħna u b'dawl il-grazzja u b'tama sħiħa ngħixuha tul ħajjitna kollha ħalli nagħtuk kull ġid u kull tifħir. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nagħmlu fis-skitt ta' qalbna it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna ilqa' talb kollu ħeġġa tal-poplu tiegħek u għatina bit-talb ta' Santu Istin li nkunu l-koll qalb waħda fl-imħabba tiegħek u ngħixu fis-slim tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenn għalina mulej biex dan is-sagrament tat-tjieba tiegħek ikun għalina sinjal tal-għaqda u tar-rabta fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' Sant Wistin inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifkir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Ożanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maghfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej Ġesu Kristu. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna Charles u Joseph u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Ġusepp l-Arus tagħha, mal-Apostli, ma' Sant Wistin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħenin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejja. Kustodja tmed vita. Ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna mill-mejda ta' Kristu, biex aħna l-membri tiegħu ninbidlu f'dak li rċivejna ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-dubiet neħlisna minn-nar tal-infern, ħulġena l-erwieħ kollha. Speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħa għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija
tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħa tiegħina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħa tiegħina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nagħfru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denija. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw il-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda isna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Salve Reġina. Slim għalik Sultana Om tal-ħniena ħajja ħlewwa tama tagħna slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Tolbu għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom u lej il-mistriħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jistriħu jiddifuqhom. fis-slim. Amen. Għatihom u lej il-mistriħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jistriħu jiddifuqhom. fis-slim. Amen. Għatihom u lej il-mistriħ ta' Id-dawl dejjem ta' dejjem jiddifuqhom. jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Ħenna lina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safija. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġel. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob
għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-de. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ż-żina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Snim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu l-għajnuna tal-qaddisin protetturi tagħna, San Ġusepp, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turokku, itlob għalina. San Pawl Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. San Tuistin, itlob għalina. Beatu Ignazio Falzone, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu,
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-demm għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u fil-qaddisin kollha tiegħu.